Nisallam l-kum il-telespettatori ta' Xejk u għad-darbu ħara nilaqdu fl-imkien għadan il-program Local Engel fejn nkomplu waslukom aktar dwar l-mużika lokali. Nfakarkom biex tamlu like il-Facebook page ta' dan il-program Local Engel kemm tfittxu l-isem ta' dan il-program u tkun tistgħu tamlu like ikolkom ukoll aħħar updates li jkunu saru permezz ukoll ta' dan il-program. Se nintaqgħu fl-ewwel intervista ma' Oxygyn. Aħwa Katja u Kert li qegħdin magħna kif intom l-ewwel net. Tajjeb, ringrazzju aktar is-sedina. Mela, forsi tibda inti Kert, kif beda dan il-proġett? Mela, dal-proġett ilu li beda bejn wieħed u ieħor jisu sena u nofs ilu, bdejt naħdem mal-composer ta' Oxygyn Janel Borch, aħna konna skola flimkien u kombinazzjoni konna skoprejna li jien nikteb, it was really a coincidence għax ġus kontet nikteb u Janel rata għalet nistgħu nagħmlu diska din minnha. U dejna naħdmu minn hemmhekk u din sena u nofs ktibna ħafna diski u eventwalment spiċċaj innaqdet Katja magħna u ħilġna l-ewwel single tagħna last one. Biex tidraw xuxin kien iktar faċli għax aħwa l-kemm. Mela. U anke l-vuċijiet iktar jaqblu peress li aħwa. Allura ġiet tinstema' aktar. Ġiet aktar naturali. Eżatt, eżatt. L-influenza tagħkom naħseb differenti ta' tnejli intom dwar xi segu bħala stili. Ifhem, konna għal ċertu żmien konna differenti ħafna bħala stili. Dan l-aħħar ftit snin jisna ġejna naqblu. Aktar fukajna fuq indi aħna, għandna l-favorite bands tagħna, dan l-aħħar u f'Monster Sandman qegħdin influenza kbira għalina. Broods, daughter, waqt kemm il-kbar. U insomma, dal-aħħar inqadna f'tanka mużikalment flimkien. U forsi tgħidilna wkoll inti li tkomplu segwu x'inhu għaddej anke fil-mużika lokali huwa importanti biex tgħinkom ukoll tesbirulkom infuskom anke fil-mużika u anke l-lirika. Anke peress li aħna min-nies ħafna li inqadda. Tajjeb li naraw minn bands oħra ta' Malta lokali, ġifieri. X'jiġri l-proċess, kif inhuma għaddejjin, kif inhuma sejrin, kollox, I mean, hija ħaġa importanti naraw x'inhu għaddej fix-xena lokali, ġifieri. U anke l-ħaġa li din il-band għandha l-Janel magħna. Nista' anke nkunu nafu eżatti aktar x'inhu jiġri minn wara l-kwinti. U aktar nistgħu nisalem ħafna f'din is-sena u nofs kif taħdem band. Presley fi Cryptic Street. Cryptic Street. Janel għandha esperjenza wkoll anke s-sena l-ora kellhom il-lonċ ġifieri setgħu tgħinkom ħafna biex tigwidawkom fil-ma direzzjoni tixtiequ tmorru wkoll. Kienet tajjuna kbira. Forsi issa tkellmuna dwar is-singli ġdida, forsi tgħidilna Katja. Singli ġdida Cold ħarġet ftit ilu ġentament ħafna kemm tliet ġimgħat. Id-diska kienu ilhom jaħdmu fuqha Janel u Kert. Ilhom kienu ilhom għaddejjin ħafna fuqha. U jien dejjem kontet nara x'inhu jiġri u hekk kif nija għaddejja. Ma kellix idea li l-aħħar mill-aħħar ħa nispiċċaw ninaqdu bħala grupp u inkanta ġifieri. Imma id-diska fiha sinifikat tagħha hija fuq relazzjoni li persuna li kienet relazzjoni ntilfet ħabba nuqqas ta' emozzjoni. U id-diska li ħaġa sabiħa li għand hija li kulħadd jista' kif ta' ma tgħid everyone can connect. Eżatt. Fil-esperjenza tagħhom jiġifieri. Kulħadd għandu l-esperjenza tiegħu li jista' jgħid orrejt hemmhekk dik il-lirik pereżempju nista' ngħid għaddejt minnha jien. Għax mhux bil-forsa għandha meaning waħda d-diska. Li iltajt ma' nies li semgħuha u ħasbu li hija xi ħaġa kompletament differenti. So dik hija xi ħaġa sabiħa li għandha l-mugħa li mhux bil-fors xi ħaġa waħda tista' tkun. Kull persuna għandha l-esperjenza tagħha u tinterpreta l-mużika skont il-persuna li hi. Bħalissa din id-diska jismajta wkoll fuq ir-radio hija xi ħaġa soddisfazzjon li ċertu radios lokali wkoll inkludew id-diska tagħkom. Le, aħna konna sorpriżi ħafna bir-rispons, onestament aħna ġas ħriġna d-diska għadna dan huwa l-artista għana. Nixtiequ li toħroġ hemm barra.
Imma onestament ma stennejniex ta' jkun għandhom response tajjeb ħafna u feedback tajjeb li anka radios tista' suna biex daħlu diska fil-playlist tagħhom u hekk. Kona vera happy. Soddisfazzjon kbir. Anka l-artwork li preparajtu għal-logo u dal-affarijiet ħarġu vera professjonali, vera proset fuq ekkugat. Dak nirrangrazzjaw lil David għall-lul, ħaseb ħafna u professjonali ħafna u ħadem magħna tajjeb ħafna. Fil-fatt istatar naraw dan il-music video li produċċew ukoll Oxygyn għall-diska tagħhom Corroda. Għadda għem segwu dan il-video minnant Oxygyn u ser nkoplu nitkellmu aktar ma Kertu Katja. Video bazzikament sempliċi, naħseb għalbidu xtaqtu mis-sempliċità wkoll naħseb. Iva, mis-sempliċità hija xaġa vera importanti, anka d-diska kull mi pjanu vuċijiet, ridna li l-messaġġ jgħaddi jkun
pur ħafna bħala messaġġ, ma ridniex ħafna production fuq id-diska u laqqas fuq il-video, ridna just kun straight to the point. Fifatt l-aħħar li tħalt fuq YouTube laħqet kważi 4,000 view xaħġa sabiħa li raw dak l-ammont ta' nies. Ma social media tkun importanti ħafna likom biex tistabilixxu ruħkom kifatkom tibdew jiskom fix-xena lokali. Forsi tgħidilna fuq hekk, Katja. Għandna Facebook, għandna Instagram. Fimni, fuq fejn meta għamilna l-page fuq Facebook, għajmi mill-ewwel bdejna nilqu ħafna nies. U għajmi permezz ta' social media ġifieri irnexxinna nilqu daqshekk nies fejn daqshekk qasir għax kollox f'daqqa beda jiġri peress li ħriġnija ma f'daqqa waħda ħafna feedback, ħafna nies jikkommentaw, ħafna shares u hekk. I mean bekk anke nies li raw il-page u hekk ġifieri bdew jagħmlu share li hija nitna ħafna. I mean qed ngħixu f'dinja diġitali issa. Allura social media xaġa vera importanti. Neċessarja. Neċessarja anzi biex toħroġ il-mużika tiegħek u ssir you can reach more people. Kelkom xi kummenti kostruttivi wara li ħriġtu din is-single u anke forsi qabel ma ħriġtu single semmajtu għal ċertu nies li tafu forsi. Pala constructive criticism kenna fuq ċertu affarijiet fuq anke l-ammont ta' sempliċità. Imma aħna għadna this is what we want to do with the song u xtaqna mmorru għal dik id-direzzjoni. Pala voċijiet vera happy bil-prodott li ħareġ. We look forward biex nibqgħu għaddejjin. I mean we accept criticism għax ovvjament tgħinna nikbru u naraw anke l-iżbalji tagħna u fejn nistgħu nimpruvjaw u vera happy biex nibqgħu għaddejjin. Kelkom xi gigs jew acoustic sets reċentament jew sissale. Sissale, I mean, palissa għandna vera band ġdida, I mean, forsi jenna li naqadna uħriġna l-ewwel diska, forsi f'dawn l-aħħar ftit xhur. So really, għalissa għadna ma tantx kellna l-opportunità li nħorġu għal gigs u hekk imma nixtiequ ħafna li nkun nistgħu we expose il-mużika tagħna. Fuq dal-aspett hemm pjanijiet tagħkom għal din is-sena, għandkom xi pjanijiet li tixtiequ tilħu tgħidulna forsi intom in ġenerali. Pala nibqgħu nitbu diski u hekk issa li jena għat nista nati l-input tijaj u koll, għax għabel kienu ġanel u kert, xorta u ma jibqaw il-dan, ma nkun nista nati l-opinjoni tijaj u koll. Ġast nikdbu aktar diski, forsi namlu xie covers u koll, mux ġast original songs. Nisplora u l-stil tagħna. Eżatt. Ħalli, nkun nista u nħorġu aktar diski li huma oriġinali anka feel differenti. U b'sibisti differenti mill-li ħriġtu issa jkunu wkoll, ġifieri għadkom tiġu tibbażaw aktar fuq l-istil li tiġu timxu aktar quddiem. Just hekk, tgħidulna forsi anke dwar il-mużika lokali in ġenerali għax qiegħda tompli tikber u issa anke ħriġtu intom, ġifieri kull sena dejjem niskopru b'artisti ġodda. Forsi kummenti minn għandkom it-tnejn. Il-mużika Maltija dejjem qed timprovja aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tikber u aktar qed isir ta' kwalità għolja. Allura aħna vera looking forward li ħansiru parti minn din il-local music li għandna Malta u vera inspirati u we look up għal bands oħrajn li qegħdin hawn. Li qegħdin jagħmlu ħafna suċċess u li qegħdin għandhom diski vera tajbin li vera jogħġbuni personalment. Kien hemm ċertu bands lokali jew kantanti li inspirawkom biex intom tieħdu l-idejat tibbenifikaw aktar forsi bil-mużika tagħhom l-istil li tixuqgħu tmorru, għandkom xi tip ta' bands favoriti? I mean, ovvjament għandna l-Cryptic State li hija ovvjament hija xi ħaġa ovvja. Imma mbagħad pereżempju għandna l-Red Electric li hija band li we look up to them ħafna, anke l-istil tagħhom huwa xi ħaġa li nixtiequ nisploraw aħna wkoll. So, għawnek għaw Malta u bands gbar li huma vera ta' kwalità u nixtiequ nkomplu għal dik id-direzzjoni. Eżatt. Forsi tgħidulna l-aħħar kummenti tagħkom biex naqgħu din intervista tal-lum. Nirringrazzja aktar l-istudentna tal-programm aħna kull opportunità nieħduha bil-qalb kollha u we look forward to it. So we look forward din għaw naħdmu fuq id-diski tagħna, fuq il-mużika u nisperaw li jkollna suċċess li nixtiequ. Għazajdina ħal-kommenti tijak u kol?
Grazzi tal-li tal-stadina. Hopefully nipqaw għaddejjin bis-suċċess għax għala volja ta' kollu ġara reċentament. Is-suċċess li għedin namlu għagbiri u għadni sorpriza fil-verità għadni għas-istan emmen li ta' kollu għet jġi rifdaqqa wahda. Ġifiri, jalla nipqaw għaddejjin bis-stess ritmu li għaddejjin, nipqaw nikbud diski. Għalissa għadu fukofu din il-singil aktar uqoddim forsi tuħorġu diskoħra oriġinali ta'kom, ovvjament kollox pass-pass kifet kullan tom stess. Eżatti. Mela, grazzi lill-Kertu li Katja, grazzi tal-li ġejtu u nawguralkom għad din is-sena nafli ħadu fukofu aktar fuq materjal ġdid u anke covers kifet tinna wkoll tajjeb Katja. Mela, grazzi lill-Oxygyn li kienu magħna fl-ewwel parti ta' dan il-programm l-ewkel engel. Jinser nkompli b'aktar intervisti kif nerġa' nirritorna. Ebqgħu hemmhekk.